Il-Pulizija fi Sri Lanka għamlet numru ta' arresti b'konnessjoni mat-terrur ta' nhar il-Ħadd li ħasad lil kulħadd f'dan il-pajjiż filwaqt li l-Gvern ta' Sri Lanka talab l-għajnuna minn barra biex jistabilixxi kull konnessjoni potenzjali bejn l-attakki u terroristi barranin, l-awtoritajiet f'Colombo svelaw suspett f'moviment lokali ta' ġihadisti bl-isem ta' Grupp Nazzjonali ta' Jamaat, illi ftit hemm tarif dwaru. Għalissa ħadd ma refa' responsabilità l-esplużjonijiet koordinati li sarfu f'għexieren ta' vittmi fi knejjes u lukanti madwar il-pajjiż. Sa dan it-tant il-mumenti drammatiċi komplew anke tnejn meta van li kien qiegħed ikun suġġett għall-investigazzjoni sploda viċin Knisja ta' Colombo li kienet spiċċat fil-mira tat-terrur fil-ġurnata preċedenti. Aktar qabel in-nies kienu ġew evakwati minn din iż-żona bl-esplużjoni sseħħ waqt li l-qawwiet tas-sigurtà kienu qed jippruvaw jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Qed ikun allegat ukoll il-qawwiet tas-sigurtà fi Sri Lanka kienu konxi mill-possibilità li jsiru dawn l-attakki f'Colombo, iżda jidher li ma teħdietx azzjoni biex huma jikkonfrontaw din it-teddida. Fi żviluppi oħra, l-istat ta' curfew li qed jillimita il-moviment ta' residenti f'Colombo mistenni jkompli bi Sri Lanka qed tosserva perjodu ta' luttu nazzjonali. Id-Dipartiment tal-Istat Amerikan wissa liċ-ċittadini tiegħu biex jeżerċitaw il-kawtela jekk huma se jivvjaġġaw lejn Sri Lanka. L-istqarrja qalet biċ-ċar li l-gruppi terroristiċi qegħdin ikomplu jippjanaw attakki potenzjali f'dan il-pajjiż. L-attakki tal-Ħadd ħallew ma' 300 persuna mieta.